l-pressjoni li tant wieħed li ħaj taffi dan il-gvern fl-emerġenza għadha ma taffitx. In-nurses dejjem qed jgħidu li qatt ma kienu sitwazzjoni daqshekk kera daqskemm hija issa. U nerġa' ninsisti illi il-pazjenti li għandna fil-kuruturi illum huma f'partijiet tal-isptar li qatt m'intużaw għall-pazjenti u ħan ispeċifikalkom f'liema areas. Il-kurutur li mill-emerġenza jieħdu għall-medical imaging fil-level minus 1 dan il-gvern għamlu daqs li kieku ward permanenti. Hemmhekk qatt ma kun ikun hemm pazjenti, inna min Jannar ngħidu li mietu il-pazjenti f'dak il-kurutur, il-pazjenti għadhom imutu u b'nuqqas ta' dinjetà u fuq dan ħadd titkellem anke Grazzjella, però nibqgħu nisqu illi hija serja s-sitwazzjoni ta' kif qiegħed jitmexxa l-isptar Mater Dei u r-responsabilità tal-gvern fl-aħħar mill-aħħar hija dejjem ta' Joseph Muscat, ta' Konrad Mizzi u ta' Chris Fearne.